It-tkeċċija tal-Ministru tat-Trasport Aron Farrugia u t-tneħħija ta' Fern mill-Ministru tas-Saħħa kienu fost l-aktar mossi kruċjali li għamel Robert Abela fir-reshuffle tal-kabinet tiegħu li issa se jkun magħmul minn 27 persuna, reshuffle qed iqajjem ħafna dubji u mistoqsijiet. L-editorjal ta' The Malta Independent għamel analiżi ta' reshuffle li wettaq il-Prim Ministru s-Sibt li għadda u jgħid li l-mossa ta' Abela biex jagħmel reshuffle saret fi żmien opportun għalih hekk kif 5 xhur oħra pajjiżna se jiffaċċja żewġ elezzjonijiet, dik tal-MPs kif ukoll tal-kunsilli lokali. Allura kieku din il-mossa saret aktar tard kien ikun tard wisq għal Robert Abela biex il-kabinet il-ġdid tiegħu jibda jagħmel impatt u biex jibda jsewwi l-iżbalji li jagħmel fl-aħħar sentejn. Il-mistoqsija tqum dwar għala Abela ħadd deċiżjoni li ċaqlaq lill-Ministru li huwa meqjus bħal l-aktar popolari minn fost il-Ministri tiegħu. L-editur jgħid li din il-mossa li l-Chris Fern jaħtru Kummissarju Ewropew wara li jasal fit-tmiem terminu ta' Helena Dalli setet saret minħabba d-dellikraħ li ħalla fuq pajjiżna id-deal li sar ma' Vitis u Stewart. Dan hekk kif kien propju Fern il-Ministru responsabbli minn dan is-settur għalkemm hu kien qal illi ma kienx involut fil-konċessjoni li saret. Biża oħra li se taffaċċja Robert Abela hija li lil Fern kien qed jaraħ bħala teddida tmexxija tal-Partit Laburista, hekk kif Chris Fern illum il-ġurnata jaf igawdi aktar popolarità minn Abela. Imbagħad kien hemm il-mossa li jitqaċċat Aron Farrugia politiku li twarrab totalment mill-kabinet manuvra illi spiċċat fuq fom kulħadd. L-Independent tfakkar illi Aron Farrugia sa ftit ta' xurilu kien meqjus bħala persuna fdata u prominenti fejn propju ngħata d-Dikasteru tal-Infrastruttura biex issa spiċċa biss backbencher. Din il-mossa saret fi żmien meta l-Gvern ta' Abela qed jaffaċċja kritika kbira żieda qawwija fit-traffiku ta' pajjiżna kif ukoll ftit ta' ġimgħat wara li kien żvelat l-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan. Persuna oħra li spiċċat vittma ta' dan ir-reshuffle kien Stefan Srinzozzo Pardi li tilef il-portafol tal-ippjanar hekk kif issa dan spiċċa taħt id-Dekasteru tal-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri. Mossa illi mhux mistennija tintaqa' b'mod pożittiv fosthom mill-attivisti ambjentali. L-editur jitfa' wkoll dawl fuq iż-żieda fil-membri tal-Kabinet hekk kif issa hemm total ta' 27 persuna. Il-Prim Ministru nnifsu, 18 il-Ministru u total ta' 8 segretarji parlamentari. Meta wieħed jieħu konsiderazzjoni d-daqs ta' Malta, dan il-kabinet huwa pjuttost wieħed kbir u li se jwassal għal żieda fin-nefqa tal-kabinet.